Is-sibt wara nofsinhar l-Aġenzija Infrastructure Malta lestiet ix-xogħlijiet ta' emerġenza fuq il-flyover tal-Marsa. F'dan ix-xogħol ingħataw il-ġdid lil 300 metru tal-flyover li minn Triq Grebaldi tagħti għal triq għal Domoro fil-Marsa. Dan ix-xogħol ta' emerġenza sar wara li din il-flyover ingħalqet il-ġimgħa wara li nxteret mal-200 litru ta' żejt tal-ikel. Dan l-inċident wassal biex din it-triq kellha tingħalaq traffiku minħabba li ma kinitx sigura għas-sewwieqa li għaddu minn din l-arterja prinċipali tal-pajjiż. Dan ix-xogħol ta' emerġenza mill-Infrastructure Malta beda għal ħabt tas-satej tas-sibt filgħodu. F'dan ix-xogħol il-ħaddiema qalgħu u taw mill-ġdid it-tarmak. Apparti minn hekk, kawża ta' dan l-inċident tal-ġimgħa, iż-żejt għadda ġol Stone Water System u sistemi oħra u nxteret fil-parti ta' taħt ukoll. Din iż-żona ingħatat ukoll mill-ġdid it-tarmak. F'dawn ix-xogħlijiet ta' emerġenza tqiegħed asfalt speċjali li f'Malta ġie introdott speċifikament għal dan il-proġett tal-flyovers tal-Marsa li għandu karatteristiċi b'saħħithom biex jintuża f'arterji prinċipali. F'kitba fuq Facebook, l-Aġenzija Infrastructure Malta irringrazzjat lil daw kollha li b'xi mod jew ieħor kienu involuti f'dawn ix-xogħlijiet li saru f'temp qasir.